L-għada li fil-Parlament komplet il-konsultazzjoni dwar il-Master Plan ta' Paċeville, il-Gvern qal li se jilqas suġġerimenti ta' residenti u dawk interessati. Fil-waqt li brabta ma' dubji li tqajmu dwar konflitt ta' interess minn waħda miż-żewġ kumpaniji li ħadmu fuq il-Master Plan, il-Gvern qal li lest li jagħmel reviżjoni tiegħu għaliex pjan bħal dan m'għandux ikun imtappan. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni Amministrattiva Deborah Xkembri sostniet li dan il-proġett m'għandux jittappan bi ħsibijiet ħżiena. Aħna konsapevoli li f'dawn l-affarijiet li huma ta' importanza nazzjonali anke l-perċezzjoni xi kultant tkun xi ħaġa li qed tpoġġi dubju u ma rridux li dan il-proġett jittappan b'xi ħsibijiet li forsi xi ħadd jista' jkollu li l-affarijiet ma sarux sew. Jiena minnaħa tiegħi smajt ukoll lill-Awtorità tal-Ippjanar illi kienet qiegħda tgħid illi fil-fema tagħha ma kienx hemm konflitt ta' interess għalhekk ma wżax il-Gvern in the early stages ta' dan il-proġett. Il-kumpanija Mott MacDonald qalet li x-xogħol brabta mal-inġinerija mekkanika fuq wieħed mit-torrijiet li jistgħu jinbnew sar biss minn fera oħra tal-kumpanija li timpjega 16,000 ruħ. Intqal ukoll li dan ix-xogħol sar meta tqabdu mill-kumpanija ta' arkitetti ta' fama mondjali Zaha Hadid. Intant il-Gvern irrimarka wkoll li bħalissa dej proċess ta' konsultazzjoni li qed iseħħ propju biex is-suġġerimenti kollha jiġu evalwati. Saħaq li dan huwa abbozz ta' pjan għal diskussjoni u għalhekk il-Master Plan finali joħroġ biss wara li jkunu ġew analizzati l-bżonnijiet tal-partijiet interessati kollha.